F'konferenza tal-aħbarijiet Helena Dalli qalet li Lorenz Gonzillu ma jistax jippretendi li jitlob li l-kapijiet taċ-ċivil inaqsu l-ispiża meta ilu żmien idaħħal bla doċ nies fiċ-ċivil għal skopijiet tiegħu. Kien nhar l-erba' li għaddew li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi fil-Parlament talab dan is-sagrifiċċju mill-kapijiet taċ-ċivil. L-lum imuru jisaqsijom isma jiena għamilt l-izbalji, issa solvuhom li jintom, jiena qed narahom illi qed jużhom bħala scapegoat għal gaffs illi għamel huwa. Helena Dalli qalet li Lorenz Gonzi ma jistax jitlob Alla għal minn entitajiet governattivi meta sa xarilu u sħabu l-membri tal-kabinet kienu qed jieħdu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Li ma żieda tgħid Helena Dalli l-kabinet ħadam minn wara l-backbench tiegħu stess u minn wara l-oppożizzjoni. Illum il-Prim Ministru qed jitlob lil dawk li kien jemmen fil-kapaċitajiet tagħhom u qed jgħidilhom biex jagħmlu tajjeb għall-iżbalji tiegħu. Helena Dalli qalet li l-Partit Laburista ilu ħafna jikkritika l-mod kif qed titmexxa l-amministrazzjoni pubblika. Lorenz Gonzi ma jistax jibqa' jagħti eżempju ħażin, imbagħad jippretendi l ħadd ieħor jagħmel tajjeb għall-iżbalji tiegħu. Helena Dalli tajt li Lorenz Gonzi m'għandux l-awtorità morali li jagħmel dan.